Dan huwa gvern li qatt ma kien hemm dubju dwar kemm huwa sod, b'saħħtu u maqut. Gvern li kapaċi jwettaq għaliex huwa l-ewwel u qabel kollox gvern stabbli. Dan kien is-sentiment li bih il-Prim Ministru Joseph Muscat indirizza l-mijiet li nhar il-Ħadd inġabru fiċ-ċentru Laburista ta' Marsa Xlokk għal attività politika. Muscat fakkar kif il-pedamenti li fuqhom gvern Laburista mexxa l-ekonomija ta' Malta l quddiem f'erba' snin kienu tnejn: l-istabbilità u l-kredibilità. Kruċjali illi il-poplu jifhem kif jifhem il-poplu. Illi l-ewwel element ta' gvern illi jwettaq huwa gvern stabbli. Gvern li jgarantixxi l-istabilità u jinċert li dan huwa l-gvern illi jista' jibqa' jiggarantixxi l-istabilità għas-snin li ġejjin. U għaliex huwa gvern stabbli u maqut li dejjem mara d-deċiżjonijiet bħala tim, gvern Laburista huwa gvern kredibbli, jgħid il-Prim Ministru. Kuntrast ifakkar Muscat ma' s-sitwazzjoni ta' 4 snin ilu, fejn saħansitra l-awtoritajiet Ewropej ukoll urew tħassib dwar il-kredibilità u l-istabilità ta' gżiritna. U llum wara 4 snin ħarsu lura bit-bissima. Kien hemm uffiċjali tal-Kummissjoni li tqajt magħhom dan l-aħħar qedtilhom jisna wettaqna dak illi wedna. Għalulna xironija illi minn pajjiż illi kontna ngħidulkom x'għandkom tagħmlu, sirtu pajjiż illi ngħidu l-pajjiżi oħra għamlu bħal Maltin. Għaliex dan kien gvern li ma beżax mill-isfidi ta' mediċini out of stock, mill-listi ta' stennija fl-isptarijiet u sfidi oħra li kienu qed itaqlu lil Malta. Gvern li solva l-problemi u l-inċertezzi li nħolqu minn gvernijiet preċedenti. Huwa gvern li wettaq wara snin ta' wedid minn gvern nazzjonalista dwar it-twaqqih tal-Power Station tal-Marsa u reċentament il-liġi tal-koabitazzjoni. Liġi li fl-aħħar għaddiet u se tagħmel ħafna ġid lil tant familji. Muscat semma wkoll il-kwota fuq is-sajt tal-pixxi spat mill-Kummissjoni Internazzjonali li tista' tkun ta' piż żejjed fuq il-familji tas-sajjieda. Qal li assolutament ma jridx li l-familji li jiddependu minn dan il-qasam jispiċċaw magħkusa minħabba istruzzjonijiet ta' dan it-tip. Dawn huma il-problemi li jidhlu żgħar forsi mhux ħataqrawhom fil-gazzetti, imma naf li l-familji ta' hekk fuq hekk jitkellmu. U dan irid ikun gvern li jibqa' mal-familji u qed insemmija din biex nurikom illi dan il-gvern anke dawn l-affarijiet jagħtihom importanza. U kien għalhekk illi l-Prim Ministru għamel stedina speċjali lil dawk kollha preżenti. Nistedinkom u nistenna li narakom il-belt fl-ewwel ta' Mejju biex flimkien nuru mill-ġdid kif dan huwa l-moviment li huwa id-dar naturali tal-Maltin u l-Awċin kollha, kif dan huwa il-moviment illi verament jista' jmexxi l qudiem lil dan il-pajjiż għal aktar suċċess.